Fost attivisti tal-Partit Nazzjonalista hemm rabja kbira għal Teris Komodini Kakija wara li din iddeċidiet li ma tieħux is-siġġu fil-Parlament Malti biex tibqa' fil-Parlament Ewropew fi Brussell. Dan għamlitu wara ġimgħat tikkampanja biex l-elettorat tar-Raba' u t-8 distrett jeleġġiha fil-Parlament Malti, kif fl-aħħar mill-aħħar għamel dak ta' 8 distrett biex minfloka issa x'aktarx se jkun qed imur fil-Parlament Malti David Take. Il-kritika mhijiex biss lejn Komodini Kakija, iżda wkoll lejn dawk ta' madwar il-kap Simon Busuttil lil Teris Komodini Kakija fdawa iktar milli fdaw persuni oħra. Fosthom billi Simon Busuttil innifsu abbada tikteb il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li spiċċa kien ippubblikat tard. Imkejjen fid-Dar Ċentrali qalu li diġà kienet teżisti rabja għal Komodini Kakija minħabba dan, iżda d-deċiżjoni li titradixxi ftit sigħat il-fiduċja tal-elettorat komplit tagħmel l-affarijiet għar. B'differenza minn drabi oħra, id-dwejja għal din id-deċiżjoni sar ukoll pubbliku. Buħud jgħidu li Komodini Kakija abbandonat il-partit f'mument diffiċli. L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċ Olivier iddeskriva d-deċiżjoni ta' Komodini Kakija bħala insult lejn l-elettorat. Kitbu wkoll persuni li fi gvernijiet nazzjonalisti nħattru f'ministeri bħal Daryl Patch li qal li l-aġir tagħha huwa tal-mistħija. Iddeskrivija bħala opportunista u bla skrupli u tenna li jekk terġa' tkun fuq il-polza tal-vot tiegħu jippreferi jivvota lil Żaren tal-Ajkla. Bħalu kiteb Gordon Patch li qal l-ewwel preferenza waħda jkun hemm u bid-deċiżjoni tagħha Komodini Kakija iwriet nuqqas ta' rispett. Partitarji nazzjonalisti użaw is-sit ta' Net News biex jgħidu tagħhom u staqsow għaliex ħarġet la darba kienet se tagħmel hekk u akkużawha li ħasbet għall-buta u mhux għall-partit f'dan il-mument diffiċli. Imkejjen fid-Dar Ċentrali sostnew li din id-deċiżjoni u r-reazzjoni għaliha jikkonfermaw il-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista, konfużjoni li kienet hemm qabel l-elezzjoni ġenerali u qed tkompli toħroġ iktar fid-der.